Mela, Kalamita jkompli m'għandix għalfejn introduċi l-Kane Side imma eħe. L-etika jekk titlob, allura jiena se ngħidilkom li se niltaqgħu ma' Kane Side m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni għax kemm il-darba aħna niltaqgħu ma' Kane u nitkellmu dwar il-logħob responsabbli u kemm importanti aħna ma neqirdux ta' jew noqogħdu nħampqu fuq l-istess affarijiet. M'aħna tant kemm nixtiequ naraw illi anke nippruvaw fejn nistgħu Kane insolvu jew ngħinu biex jekk hemm problema titranġa. Sewwet ngħid? Ekku Tiziana aktar milli issolvi li twassal tarif li jgħin lill-persuna konċernata. Llum ħankun qed nitkellem fuq il-logħob virtwali u l-eċċessività fil-logħob virtwali. Logħob virtwali bl-Ingliż console gaming huwa hija attività ta' divertiment. Illum il-ġurnata l-eċċessività teżisti fil-ħajja ta' kuljum tagħna, kapaċi teżisti fil-ħajja ta' kuljum tagħna jekk inħalluha kemm fl-edukazzjoni, kemm fix-xogħol, kemm fl-istil ta' ħajja tagħna, kemm fl-ikel. Jekk nesaġeraw Tiziana fl-ikel, imbagħad reperkussjonijiet. Jekk nesaġeraw fix-xogħol, dak li bl-Ingliż nsejħulu workaholic, dbati ir-reperkussjonijiet kemm mentali u kemm tibda tnaqqas mill-ħin mal-familja tiegħek ukoll. Allura fid-dinja tad-divertiment iva teżisti wkoll l-eċċessività u rridu noqogħdu attenti, rridu nkunu marfin kemm jista' jkun biex nilqawla. Tiziana, allura fejn jidħol console gaming? Attività tant popolari maż-żgħar tagħna, mal-adulti, mal-anzjani, imma aħna meta nitkellmu fuq it-tfal tagħna, normalment ninkwetaw daqsxejn aktar. Kif nistgħu nilqgħu għal din l-eċċessività? Nilqgħu għal din l-eċċessività fil-console gaming billi nagħmlu kontrolli ta' ħin speċjalment li t-tfal tagħna ma jqattawx ħafna ħin talli wassalhom li jonqsu minn attivitajiet oħrajn importanti bħalma l-iskola. F'każ tal-adulti bħalma hu x-xogħol, il-ħin mal-familja, kemm it-tfal u kemm l-adulti. Ġifieri noqogħdu attenti llum il-ġurnata tal-console gaming permezz ta' kunċetti ġodda bħal huma loot boxes, skin gambling, eccetera, qed jidħol bil-mod il-kunċett tal-logħob tal-azzard, tal-gambling, anke fil-console gaming fejn żmien ilu aħna konna nqisu l-console gaming bħala a free activity li inti ma tonfoqx, ma tirriskjax flus waqt li tkun qed tatwa. Illum il-ġurnata iva permezz tal-loot boxes, eżempju, it-tifel tiegħek, it-tifla tiegħek tista' jekk iddaħħal il-kredenzjali tal-kard tal-bank, iridu noqogħdu attenti hemmhekk, tista' tirriskja flusha biex tittama li jkollha karattru aħjar fil-livell li tkun qed tilgħab fih. Ikollu plejer aħjar fit-tim tal-futbol li jkun qed jilgħab tali logħba fih. Allura rridu noħolqu limiti kemm ta' ħin u kemm ta' flus. Rridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn Tiziana, jien dejjem nirrepeti, il-console gaming għandek il-pożittiv tiegħu wkoll. Illum għandek logħbiet edukattivi, għandek logħbiet fejn tħaddem il-fiżiċità tiegħek ukoll bil-virtual reality, eccetera. Imma jekk il-limitu ta' ħin jinqabes, hemmhekk nibdew daħlin kapaċi nibdew daħlin għal reperkussjonijiet. Ekku, jiena nara bħala qatt tajjeb inti li rrid ikun hemm ħin għal kollox. Mhuwiex ħaġa ħażina li ġenitur iħossu qed jonqos lit-tfal tiegħu għaliex jagħmilhom window ħanajtek jiena ta' ħin illi llum il-ġurnata jien naf jiena nieħu eżempju minn nies familjari tal-familja tiegħi. Ikollhom il-ħin li bażikament dan it-tablet jieqaf jaħdem u naf li tfali tisma' erġa' tini ftit ħin
please, per eżempju. So, minn hemmhekk l-affarijiet qed jinbidlu, u nbidlu, forsi għall-aħjar, ċuri għaxana dejjem naraw in-negattiv. Imma dak li jkun forsi ma jindunax li once li jinti ddaħħal kard, jinnaf visa, xi ħaġa. U di qed hemmhekk jista' jkun li qiegħda saved u dak li jkun qed jibqa' jafas u inti bqajt x'inti di tidħol l-Uiva, u Iva mhux 50 cents, u Iva mhux 1 euro, u Iva mhux tiġri lili, ħanajda ċara fuq l-online shopping. Tiġri l-kulħadd. U Iva mhux ftit, u Iva mbagħad tasal f'punt fejn tajt le, iqaf naqra ħseb ftit, kelli bżonn, kelli hekk, tagħmel ftit eżami. Timtela l-ġarra. Ġifieri qed naqbes f'xi ħaġa oħra, ma fil-verità hemm din. Le, tajjeb qed tgħid Tiziana, il-ġenitur x'jista' jagħmel biex jikkontrolla. Iva, screen time limits, l-lum il-ġurnata, t-teknoloġija t-tik is-saħħa biex timputja limitu ta' ħin, wara dak il-ħin jitolbok password jew inkella saħansitra tintefa' l-konsol. Mhux hekk biss, iridu nitalmu inqattaw il-ħin aħna bħala ġenituri ma' tfal tagħna, anke għaliex le. Nilagħbu il-console gaming magħhom. Number 1 nkunu nafu x'qegħdin jilagħbu. U number 2 nqattaw iva dan il-ħin tan divertenti għat-tfal tagħna magħhom. Anke t-tfal tagħna jgħidu wara qed jagħti każ missieri ommi qed tieħu interess. Barra minn hekk li indaħlu l-kard bankarji li inħallu l-tfal tagħna jużaw ċertu flus mhuwiex ħażin Tizzjani jekk ikun ikkontrollat x'jiena ngħid. Jekk it-tifel tiegħi mar tajjeb fl-eżamijiet u jiena bħala a type of reward, bħala premju żgħir, nixtieq ismani, inti ħammont ta' flus żgħar, nara li ndaħħala il-kard, jiena nara li ma tiġix issejvjata, noqgħod attent, u hemmhekk iva t-tifel jista' jieħu pjaċir anke bil-loot boxes. Imma ma morrux in-naħa l-oħra tal-munita Tizzjana li nkunu maġlin bil-ħajja tagħna biex it-tifel joqgħod kwiet. U iva tlaqna, ġifieri noqogħdu daqsxejn b'sebgħinin. Tizzjana tajjeb li nagħlmuhom lit-tfal tagħna llum il-ġurnata il-paċenzja. It-tfal tagħna jridu jitalmu jistennew llum il-ġurnata. Instant gratification anke aħna nbagħtu minnha. Ġiena f'moħħna xi ħaġa, irridu dik il-ġurnata f'inqas minn siegħa kif u x'fatta. Le, irridu nitalmu nistennew, speċjalment it-tfal tagħna, jekk irridu xi ħaġa nagħlmuhom jistennew. Għaliex dik tiswa ta' ġid. U lanqas li għaxtritek ħatiħu hekk. Jiena di tgħidli forsi m'għandekx tiegħek, imma nara ħafna tfal ma tistax li għax it-tifel jew it-tifla jridu bil-fors il-pjanta. Inti mortu tajtirhom, oġbitni xi ħaġa li għadd kejn. Illi jekk hemm bżonn nieħdu xi ħaġa mill-pocket money ta' daw it-tfal biex tħaddem, biex isma' ara jiena nieħdok lem, law qed inħallas il-flus, qed ninvesti fik, ara kif qed tagħmilha inti, x'se tixtri b'dan l-ammont, eċċetera. Naħseb illi wasal żmien fejn m'għadniex bħal qabel, anzi llum il-ġurnata kollox avvanza. So billi aħna nagħmlu eżerċizzju mat-tfal tagħna, nkunu iktar qed nippreparaw. Iva, barra minn hekk Tizzjana pointers żgħar. Jekk it-tfal tagħna jkunu taħt l-età jkunu minorenni, kemm jista' jkun ma ninstallawlhomx televiżjonijiet fil-kmamar tagħhom biex ikollhom aċċess behind closed doors, il-background television kemm jista' jkun neliminawh. Sija qabel l-irqad kemm jista' jkun it-tfal tagħna jekk ikunu ta' ċertu età, dejjem nirrepetiha, ma jużawx oġġetti teknoloġiċi fis-sodda tagħhom għaliex għax jispiċċaw ma jorqdux u jqumu għajjenin. Ġifi dawn huma kollha pointers ċkejknin li tajjeb il-ġenituri jżommuhom f'moħħhom mhumiex affarijiet ta' barra minn hawn imma tiskanta kemm jgħinu lit-tfal tagħna. Kif nistgħu nindunaw li t-tifel tagħna, t-tfal tagħna qegħdin ibagħtu mill-eċċessività? Nuqqas tarqat. Ikunu għajjenin għajnejhom ħomor. Ibagħtu minn nuqqas ta' attenzjoni. L-iskola ħlif għandna grades tajbin, ħlif salt minnhom ġara xi ħaġa li l-grades niżlin.
nuqqas ta' studju, nuqqas ta' interess fl-iskola. Ġifieri, ejja noqogħdu daqsxejn bajnejna miftuħin, noqogħdu attenti, ninteressaw ruħna fir-rutini anke tat-tfal tagħna, it-teknoloġija pożittiva imma noqogħdu attenti għan-negattiv ukoll. Għal aktar mistoqsijiet għal Kejn u anke t-tim tiegħu fih dan il-lob responsabbli qed taraw fuq l-screens bħalissa 1777 anke billi ssaqsu mistoqsija, anke jekk forsi għandkom xi ħaġa ġo moħħkom qed iddejjaqkom, tkellmu għax malajr tħossok naqra iktar eħfef u dak li jkun forsi anke biħsib żgħir tibda iktar tara l-affarijiet ċari. Grazzi ħafna Kejn tal-li kont magħna, intom se tibqgħu magħna x'kalamita ikompli ibqgħu hemm.